Il-kobor ta' scrapyard illegali f'Birżebbuġa huwa evidenti mill-fatt li fl-aħħar jiem ħarġu 250 trak ta' kull tip ta' skart goff minn dan is-sit f'ODZ u f'post mimli f'dalijiet arkeoloġiċi. Il-ħidma ta' diversi ħaddiema tal-gvern ma waqfitx fit minn din il-ġimgħa, dan għaliex komplew bix-xogħlijiet tagħhom biex jitnadda fil-post. Liema xogħlijiet qed isiru taħt is-superviżjoni ta' uffiċjali tal-Awtorità tal-Ippjanar u l-Pulizija. Il-ħadd filgħodu baqa' għaddej it-tindif fuq l-iskrapjard illegali f'Birżebbuġa li ma tindif ilu għaddej għal dawn l-aħħar 4 ijiem. Ix-xogħol fuq din l-iskrapjard qed isir mid-Direttorat tal-Cleansing tal-Public Works, il-Pulizija tal-ALE u l-RIU, Transport Malta u l-Awtorità tal-Ippjanar. Huwa previst li l-materjal imneħħi jitla 350 trakk. F'din l-operazzjoni qed jintużaw 9 trakkijiet fejn il-materjal qed jitqassam skont it-tip tiegħu. Il-ħadid qed jittieħed għar-riċiklaġġ għand operatur liċenzjat biex jagħmel dan. L-istorja ta' din l-iskrapyard tmur lura 20 ta' snin fejn beda jintrema xi materjal sa ma gibret għal dik li llum. L-ewwel notifika ta' nfurzar kienet ħarġet fl-1996. Diversi notifikazzjoni oħra isegwu l-ewwel waħda. Madankollu din iż-żona qatt ma tnatfet u għalhekk kellha tkun l-Awtorità tal-Ippjanar bil-għajnuna ta' diversi dipartimenti oħra tal-Gvern li jagħmlu dan. Wara li s-sit jitnaddaf kompletament ser jibqgħu jsiru diversi ispezzjonijiet biex ma jerġax isiru abbużi fih. U apparti minn hekk mistennija jsiru diversi testijiet fuq il-ħamrija minħabba l-ekoloġija u n-natura ta' dan is-sit.